Wara diversi ġimgħat b'diversi persuni ħabtu wiċċhom maqtuħ tad-dawl, ħsarat fl-appliances u inkonvenjent wieħed wara l-ieħor, il-ħadd filgħodu Roberta Bela stqarr li l-konsistenza li hija kollox partikolarment fl-enerġija tad-diskors surreali esprimih waqt kollegament telefoniku fuq Super One bil-Prim Ministru jgħid li għandu kredibilità f'kull settur. Għalija l-konsistenza hija kollox. U hija dik il-konsistenza li qiegħda tagħtina l-kredibilità f'kull settur illi nitkellmu dwaru. Partikolarment dwar l-enerġija. Ftit tal-ġimgħat ilu waqt illi Malta kienet mifnija bidlam sħan araq u ansjetà kbira, Abela kien għamel apoloġija sinċira, madankollu salħat filgħodu kien hemm partijiet mill-fgura fost oħrajn li kienu bla dawl. Konsistenza li sajf wara ieħor il-familji Maltin u Għawċin huma rrassenjati li jkollhom sigħat u jiem sħaħ bla dawl. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg insista illi ma jistax ikun illi l-provvista tal-elettriku fix-xhur tas-sajf titqis bħala lussu meta dan huwa dritt sagrosante. U insista li fl-2026 ma jistax ikun li jkollok anzjani maqfulin f'darhom għal sigħat jekk mhux jimsħaħ minħabba l-fatt li l-lift ma jkunx qed jaħdmilhom. Ma jistax ikun kompla Alex Borg li jkollok nies vulnerabbli li jinqatalek id-dawl mal-lejl għad-detriment ta' xi makkinarju mediku jew dbatija fi sħana tremenda. Għalhekk il-konsistenza li tkellem fuq għall-Prim Ministru Abela ċertament mhuwiex kredibbli fuqha meta l-familja Maltin u Għawċin qablu d-diskors tal-istess Roberta Bela mal-fatti li għaddew minnhom, esperjenzi li sal-lum għadhom għaddejjin minnhom. Taqtuħ ta' dawl bid-distribuzzjoni mhux qiegħda tlaħħaq mal-konsum li dejjem qed jiżdied għad-detriment mhux biss taċ-ċittadini iżda wkoll tad-diversi ħaddiema li jispiċċaw ħabtu wiċċhom ma' sitwazzjonijiet ferm diffiċli. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qabel xejn qed jappella lil Roberta Bela u sħabu sabiex iwettqu investiment infrastrutturali fl-enerġija xierqa filwaqt illi jingħata kumpens awtomatiku mhux biss liċ-ċittadini iżda jingħata kumpens ukoll lil ħaddiema tal-Enemalta.